Inselmilkom. Illum il-ġimgħa 30 ta' April, l-aħħar jum ta' dan ix-xahar. Nilqakom għall-Qudiesa u r-Rożarju mmexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Illum infakru lil Papa San Piju V li minn barra ħadem ħafna t-tixrid tal-fidi en lilna l-Maltin fil-bini tal-Belt Valletta. Tħallux għalkom titħawwat. Din il-istedina ta' Ġesu għalina llum. Ejjew inħalluh ikellimna sabiex inkunu nistgħu nelbu dak kollu li qed jinkwieta lil qalbna. B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Nagħmlu llum it-tifkira tal-Papa San Piju V li għex fis-seklu 16, twieled fl-1504, kien Papa figura importanti ħafna fil-twettiq tal-Konċilju ta' Trentu, il-tiġdid li talab il-Konċilju. U ħadem bisħieħ għat-tixrid tal-fidi, għat-tiġdid fil-liturġija, u wkoll biex iġib ħafna serjetà wkoll fil-mod kif titmexxa il-Knisja. Ħafna xebħ ma' dak li Papa Franġisku qed jagħmel bħalissa wkoll bil-miżuri differenti qed jieħu. Aħna nibqgħu niftakru b'mod speċjali wkoll Malta minħabba l-għajnuna li ta' anke għajnuna finanzjarja għall-bini tal-Belt Valletta. U għalhekk hemm il-bust tiegħu faċċata tal-qorti li qabel kien ukoll fid-daħla ma' Bib-il-Belt snin ilu. U anki diversi toroq ukoll Malta msemmijin għalih. Tolbu l-mulej biex bl-interċessjoni tiegħu kompli jgħin fit-tiġdid tal-Knisja, anke nitolbu għall-Ordni Dominikan ukoll li għaliex San Piju V kien Dominikan. Biex nistgħu niċċelebraw kif ixraq din il-Quddiesa ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħnina. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħnina. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla int anqalt fil-Knisja tiegħek il-Papa San Piju V biex iħares il-fidi u biex jaħseb u jħabbrek ħalli tingħata lilek qima aktar xierqa. Bit-talb tiegħu għatina li nissieħbu fil-misteri tiegħek fidi mħeġġa u mħabba ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien huwa jitkellem fis-sinagoga ta' Antjokja ta' Pisidja, Pawlu qal: Ħuti u li tabram u intom mill-ġnus li tibżgħu minn Alla. Lilna bagħata Alla l-aħbar ta' din is-salvazzjoni. In-nies ta' Ġerusalemm u l-kapijiet tagħhom marfux lil Ġesu u anqas ma fehmu kliem il-profeti li jinqraw kull nhar ta' Sibt. Madankollu temmewhom huma stess billi kkundannawh għall-mewt. Għalkemm ma sabux fuq ix setgħu jagħtuh il-mewt, talbu lil Pilatu biex neħħilu ħajtu. U meta temmew dak kollu li kien miktub fuqu, niżluh mis-salib u qegħduh f'qabar. Imma Alla qajmu mill-imwiet. Għal ħafna jiem baqa' jidher lil dawk li kienu jitilgħu miegħu mill-Galilija lejn Ġerusalemm u li issa huma xhieda tiegħu quddiem il-poplu. U għalhekk aħna qegħdin hawn biex nagħtukom l-aħbar li l-weda li Alla kien għamel il-missirietna temma lina li aħna wliedhom
billi qajjem il-Ġesu mill-imwiet kif hemm miktub fit-tieni Salm: Ibni int jien illum nissiltek. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Għas-Salm responsorjali wieġbu flimkien: Ibni int jien illum nissiltek. Ibni int jien illum nissiltek. Jien għamiltu s-sultan tiegħi fuq Sion l-għolja mqazza tiegħi. Irrid inxandar id-digrit tal-mulej u qalli: Ibni int jien illum nissiltek. Flimkien: Ibni int jien illum nissiltek. Itlobni u l-ġnus natik birtek u truflar bi priża tiegħek. Virga tal-ħadid int kissirhom bħal ġarra tal-fuħħar frak tagħmilhom. Ibni int jien illum nissiltek. U issa slaten ifmu sewwa, twidbu intom li taħkmu l-art. Aqdu lill-mulej bil-biża' u bir-roda riġlejh busu. Ibni int jien illum nissiltek. Jiena hu t-triq, il-verità u l-ħajja, jgħid il-mulej. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: tħallux qalbkom titħawwat, emnu f'Alla u emnu fija wkoll. Fid-dar ta' missieri hemm ħafna postijiet li ma kienx hekk kont ngħidilkom sejjer inħejjilkom fejn toqgħodu. U meta mmur nħejjilkom post, nerġa' niġi biex naħodkom miegħi biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll. U t-triq għall-post fejn sejjer tafuha. Tumas qal mulej: aħna ma nafux fejn inti sejjer, kif nistgħu nafu t-triq? Wieġbu Ġesu: jiena hu t-triq, il-verità u l-ħajja. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Ifir lilek Krissu. Il-kliem ta' Ġesu huwa kliem ta' inkoraġġiment lid-dixxipli u lilna wkoll. Tajjeb li nifhmu l-kuntest ta' dan li qed jgħid Ġesu. Kien għadu kif qal lid-dixxipli ftit qabel li sejjer u għalilhom fejn sejjer jien intom ma tistgħux tiġu. U dan ħoloq ħafna mistoqsijiet. Pietru l-ewwel wieħed qalu: fejn sejjer, mulej? U Tumas hawnhekk qallu: mulej, aħna ma nafux fejn inti sejjer. Ġesu għaraf dan li d-dixxipli kienu imħawdin, imbeżżejn, konfużi. U għalhekk hawnhekk propju qiegħed fil-bidu hawnhekk ta' dan id-diskors twil li hemm fl-aħħar ċena skont l-Evanġelju ta' San Ġwan, hawnhekk Ġesu jgħidilhom: tħallux qalbkom titħawwat. Jgħin bi kliem ta' inkoraġġiment lid-dixxipli f'din l-esperjenza diffiċli tagħhom. Issa Ġesu nnifsu kien għaddej minn żmien veru diffiċli meta l-għada kien se jkun maqtul u kien jaf għax kien dieħel. Imma kif dejjem għamel mad-dixxipli li ħabbhom u ħabbhom sal-aħħar, rrid jgħidilhom kliem ta' kuraġġ biex huma jibqgħu jiftakruh anke wara li għaddi mill-esperjenza kiefra tal-passjoni u l-mewt tiegħu. U speċjalment hawnhekk
jgħidilhom u jenfasizza li hu qatt mhu se jabbandunahom. Meta jgħid jien se nħejjilkom post biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll, il-messaġġ lilhom kien messaġġ importanti li hu qatt mhu se jitlaqhom. Huma kellhom dal-biża' illi mhux se jarawh aktar. Għexu miegħu għal numru ta' snin u issa daqshekk. Imma hu rrid jaċċertahom qatt mhu se jħallihom waħedhom. U anki jekk huma mbagħad ħallewh waħdu, meta ħarbu, meta telqu fil-passjoni l-mewt tiegħu kważi kollha, Ġesu rrid jgħidilhom dal-kliem biex jiftakruh għax imbagħad wara meta qam il-mewt maru jifittixhom biex ikun magħhom u biex jgħidilhom jiena nibqa' magħkom dejjem. Dal-kliem huwa kliem ta' kuraġġ anke lilna. Huwa kliem importanti anke għalina fil-ħajja tagħna. Ġesu lilna wkoll jgħid tħallux qalbkom titħawwad u lilna wkoll jgħid sejjer inħejjilkom post biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll. Huwa kliem importanti għax iktar ma jgħaddu s-snin minn fuqna, iktar nirrealizzaw kemm maħniex għalaw. Mhux hawn id-destinazzjoni tagħna. Aħna mixjin lejn lilin mill-mewt. U dan forsi kultant iġib fina ċerta preokkupazzjoni, kultant anke biża' jew dwejjaq. Ma dal-kliem ta' Ġesu għal-kliem li lilna jagħmlilna koraġġ biex aħna qatt ma nintrikbu minn dawn is-sentimenti ta' biża', ta' preokkupazzjoni, ma nerħu ruħna f'idejh u li wedna illi lilna wkoll iħejjilna post. U jgħidilna x'għandna nagħmlu hawn li aħna dejjem nimxu warajh it-triq, il-verità u l-ħajja. X'hemm isbaħ minn din il-kelma ta' Ġesu, x'hemm isbaħ? X'hemm isbaħ milli aħna nafu li meta mixin warajh qegħdin fi triq it-tajba u ma nitlux fi sqaq. Li nafu l-verità li tgħinna biex ma nintrikbux mill-falsità jew nimxu wara dak li hu gidba. U li napprezzaw id-don tal-ħajja li jgħinna biex naslu ħajja ta' dejjem. Dan il-kliem ta' Ġesu huwa kliem importanti anki għax kultant ngħixu kultant f'dinja fejn hemm min anke dal-kliem ta' Ġesu ma jdoqx l-istess valuri tiegħu. Ħanieħdu pereżempju il-ħajja. Ġesu jridna nkunu dejjem favur il-ħajja. M'hemm min jekk jisimek tgħid jien favur il-ħajja. Jew li qed nipprova li l-tfal, l-adolescenti u żgħażagħ nedukhom biex jgħożżu l-ħajja, u min jieħodha bi kbira. Lek importanti li aħna nitolbu l-Ġesu biex jqawwina dan il-kliem tiegħu ta' inkoraġġiment, jgħinna biex nimxu l-qudiem u ma qalilniex li maħniex fil-ħajja se niltaqgħu ma' diżappunti, preokkupazzjonijiet, mumenti diffiċli u lanqas li ma se naffaċċjawx il-qerq kultant, imma ċċertana li jkun magħna u għalhekk it-talba tagħna hi li aħna nkunu miegħu. Nimxu warajh u dejjem narfuh bħala t-triq, il-verità u l-ħajja.
Jesu issa it-talbit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kummulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li aħna dejjem nimxu warajk inti li inti t-triq, il-verità u l-ħajja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu mulej għal-morda kollha fi sptarijiet u fi djar tagħhom kemm Malta kif ukoll barra minn Malta. Nitolbu mod speċjali għat-tfal morda u nixtieq ukoll li nitolbu għal-missjonarju Malti Dominikan, speċjalment illum qed niċċelebraw Qaddies Dominikan San Pio V, nitolbu għal-missjonarju Malti Patri Ġwan Xerri li qed rikoverat l-isptar fil-Brażil u li għandu bżonn it-talb tagħna. Niftakru fih nitolbu għalih. Tolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li huma waħedhom, jisuhom iżolati, abbandonati biex isibu l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll għall-familji li għaddejjin minn żmien diffiċli għal raġuni oħra biex int tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem f'dawn l-aħħar jiem speċjalment biex inti tilqaħħom fih ħdanek u tagħti il-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U li Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla il-missier li jista' kollox. Il-qal mulej minn idejn is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Aħna unġeddu it-tifkira tal-Papa San Pio V se nofrulek mulej il-vittma qaddisa li bis-sagrifiċċju tagħha ħfirt id-dnub tad-dinja. Għamel din l-offerta tkun ta' ġid għalina bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ li knisja tiegħek fit-tifkira tal-Papa San Pio V int tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħha fil-erf bit-talim li xandar u tilqa' t-talb li jagħmilek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha ntenulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-semawit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-semawit, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-semawit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek
biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sienata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' id-disċipli tiegħu qal ħudu u kullu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom huwa l-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U mitċa kontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Giusepp, mal-Apostli, mal-Papa San Piju ħamsa l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Fi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna, missierna Sirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna dobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, wala daħħalniex fit-tiġrib, isteħlissna mid-deni. Eħlissna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejn l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, istaħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħolix tidħol taħt is-saqaf tiegħi iż-żejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulejja la tagħna mill-doni li tajtna fit-tifkira ta' San Piju ħamsa jaħdmu fina bil-qawwa kollha tagħhom biex jgħinuna f'din il-ħajja li tgħaddi u jiksbulna lena u l-ferħ ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu wissaw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa mill-lan tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsentraw fl-ewwel misteru ta' tbatija. Meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u ere l-għaraq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Qabżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la daħanix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-denija, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma tal-btana ta' kitwilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarista minnar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija, meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna dak kuljum għatina llum, għafrina d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li jisma tal-btana ta' kitwilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minnar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija, meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen.
Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santismorina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu għafrina dobietna ħarista minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missilna ninti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrina d-nubietna, bħalma nafru l-minnu ħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib, iżdeħ l-isna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen.
Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrinna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja Amen. Slima rik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima rik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima rik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima rik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima rik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk rajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan turufnament lil Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Amen. Skont il-fema tal-Papa missilna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrinna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen.
mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu l-qattalb tagħna, Kristu il-qattalb tagħna, Missier Eternalla, enna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, enna lina, Spiritu qaddis Alla, enna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, enna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, liżjed safja, itlob għalina, liżjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull ima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rabta ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kjuba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, inda l-midinbin, itlob għalina, faraċ tal-migranti, itlob għalina, faraċ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, għaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, għaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, għaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, enna lina, itlob għalina qaddisa Alla, biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. għattilinna għaddejatijek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażżinu Alla nitolbuk bil-ħerqa intlawa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slim għalik ħarris tal-feddej u għarrus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, San Pio Hamsa. itlob għalina, Intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina.
U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Ġusepp Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. Bekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talba llum. Infakkarkom li min jixtieq jordna minn qabel il-5 volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof huwa mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' Ħabib. Il-ktieb jintbagħtilkom direttament id-dar matul Mejju. Nawguralkom it-tmiem il-ġimgħa tajjeb.